Il-ġimgħa l-oħra kellimtkom fuq il-bniedem bħala mitneb u għamilna dan biex aħna nifhmu li nfusna kif ninsabu fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. U rajna li l-bniedem mhuwiex kapaċi, il-bniedem huwa korrott huwa mħassar, il-kwistjoni mhix sempliċement minn barra ħafna nies huma nice. Il-kwistjoni hija minn ġewwa, li l-qalb imħassra, l-qalb marida għall-mewt, illi minna skont Sidna Ġesu Kristu joħorġu il-ħsibiet ħżiena, l-adulterju, is-ser, il-faħx, l-idolatrija u dawn l-affarijiet kollha. Ġesu f'dik il-lista twila ta' dnubiet li joħorġu jitnislu mill-qalb ma semma ebda ħaġa tajba. U f'dan is-sens allura Ġesu jaqbel ma dak li hemm miktub fil-ktieb ta' Ġobb fejn jgħid x'inhu l-bniedem biex ikun safi, l-imwieled minn mara biex ikun ġust. Ara, Alla lanqas jafda fil-qaddisin tiegħu. Iva s-smewiet mhumiex safjin f'għajnejh, kemm aktar mistkerraħ u mħassar għal bniedem li jixrob il-ħażen bħall-ilma. Forsi din mhijiex l-opinjoni ta' ħafna, però ċertament għalina li aħna mitla tal-Iskrittura nibdew nifhmu iva li l-ħsibiet tal-bniedem ta' bilħaq huma kontinwament ħażen biss. Jekk nagħmlu xi tajjeb esternament u ċivilment nagħmluh għal gwadan u għal fini tagħna għax jaqblilna, mingħajr ir-riedni tal-Alla li Alla li jrażżan lill-bniedem fid-dnub tiegħu, irrażnu, ma jħallihx jesprimi il-ħażen kollu li huwa stivat ġo qalbu. Kieku id-dinja ssir infern. Ċertament, mhux kull bniedem jasal biex jagħmel ħażen li jagħmel pereżempju Hitler. Mhux vera. Mhux kull bniedem jasal, imma kull bniedem potenzjalment kapaċi jasal għal biex ikun daqshekk mxajtan. Il-bniedem huwa mitluf, huwa separat mill-ħajja tal-Alla, jinsab mingħajr tama, meta ngħid il-bniedem l-umanità, il-bnedmin tmur fejn tmur f'liema pajjiż u f'liema żmien trid. Din hija l-ċappa tal-umanità li Alla qed jiddila magħha, u allura il-Bibja wkoll taqtalna qalbna minn nfusna u tgħidilna li l-bniedem mhux kapaċi isalva lil nnifsu. Il għaliex meta għandek wieħed illi mhux biss huwa forsi għandu siequ mfekka u mhux qiegħed jimxi sewwa, qiegħed itsappab. Għar minn hekk maqas huwa bniedem illi jinsab il-ħabs bil-kanċell magħluq bil-katnazz u bideħ u saqaħ fil-ktajjen, dik għar minn hekk. Imma l-istampa li tagħtina l-Bibja finalment hija li l-bniedem huwa mejjed spiritwalment. Huwa mejjed. Ma jridx lanqas u kapaċi illi jħobb l-Alla sinċerament u onestament. U ritna id-dnub ta' Adam vilment dbiet minn Alla u aħna il-bniedem fil-andament ta' ħajtu jesprimi din ir-ribellioni kultant apertament u bla mistħija, imma ċertament fil-qalb tiegħu ma jridx jaf balla veru. Irid jaf ballat oħra, ċertament, imma mhux Alla li huwa l-ħallieq tas-sema u l-art, Alla li oriġinarjament ħalaq il-bniedem tajjeb fuq ix-xbija tiegħu nnifsu. Bibja tgħallem il-bniedem waqa' minn dik il-qagħda ta' ġustizzja dusija illi Alla ħalqu fiha. U allura illum ninsabu fiex ninsabu. Il-bniedem kapaċi jsalva nnifsu. In-nies illi m'għandhom ebda interess fil-Bibja u fil-Vanġelu jgħidu iva. U infatti il-mentalità popolari li ngħixu fiha llum hija li bniedem għandu ħafna potenzjal u kapaċi naslu biex nagħmlu d-dinja utopja li neliminaw il-gwerer ngħix fis-sliem u allura dik hija s-salvazzjoni tagħna. Dik hija l-idea pagana li aħna
nindunaw mill-ewwel li mhijiex korretta. Però il-kwistjoni tibda tidħol mbagħad li hemm xi nies anke evanġeliċi li mhumiex malmin sewwa illi jaħsbu li l-bniedem kapaċi jsalva lilu nnifsu bl-għajnuna tal-Alla jew Alla jsalva lill-bniedem bl-għajnuna tiegħu bħala bniedem. Li prattikament qed ngħidu l-istess ħaġa. Hawnhekk mela dit-tieni pożizzjoni hija li l-bniedem isalva billi jikkopera mal-Alla, Alla jagħmel is-sem tiegħu, il-bniedem jagħti is-sem tiegħu, inħaltu dawn iż-żewġ elementi flimkien u allura l-bniedem isalva. Tista' għażwek ngħidilkom li d-pożizzjoni wkoll żbaljata? Hija żbaljata, dan mhux il-Vanġelu. Dan mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa dan illi Alla isalva lill-bniedem apparti mill-kontribut jew is-sem illi l-bniedem jippretendi fil-kburija tiegħu li jista' jagħti. Għax dik hija kwistjoni kollha. Il-bniedem fil-kburitu jaħseb illi jista' jressaq xi ħaġa biex bija jkun approvat minn Alla. Bħalma għamel Kajjin jagħmlu ħafna nies illum il-ġurnata illi jressqu mix-xogħol ta' idejhom bħala offerta lil Alla u Alla ma laqax l-offerta ta' Kajjin imma laqa ta' Ħuħ qabel li offra offra sakrifiċċju lil Alla bħalma Alla kien għallimhom mill-bidunet illi kellu jkun xi ħadd ieħor li jagħmel tpattija għad-dnub. U allura ħannippruvaw aħna li narfu li Ġesu Kristu għat-tama tagħna. Narfu illi fl-istorja tal-Vanġelu hemmhekk aħna rrispondejna għalija u nemmnu li għandna l-maħfra permezz tal-mewt u l-qawmin ta' Kristu. Però qisu fin-naħa ta' wara ta' moħħna għadha tektek dik l-idea illi b'xi mod jew ieħor Alla ukoll isalva nies illi ma semgħux l-Evanġelju imma li jkunu għamlu l-almu kollu tagħhom. Jekk ikunu sinċieri, forsi hawn xut minnkom li għadkom taħsbu hekk. Illi il-pożizzjoni tiegħi hija magħrufa, nilqaħħa, nitenna fi Kristu, nistqarru bħala s-salvatur tiegħi, però Alla mhux kapaċi jsalva lin-nies li qegħdin qatt ma semgħu l-Vanġelu, però qegħdin jagħmlu l-aħjar sforzi tagħhom. Ħalli nikkonsidraw dawn iż-żewġ possibiltajiet. Il-bniedem isalva jekk jirrispondi għall-aħjar tarif li għandu, bil-knowledge, bit-tarif, bl-informazzjoni li għandu. Tajjeb, jekk wieġeb tajjeb għalih, Alla ma jsalvax. U t-tieni ħaġa, ħafna nies illi għandhom konoxxenza u anke forsi għandhom il-Bibbja f'idejhom jew fid-dar u jafu l-kmandamenti tal-Alla, jekk jagħmlu l-aħjar sforz tagħhom biex jobdu l-kmandamenti, Alla ma jsalvahomx? It-tweġiba dawn iż-żewġ mistoqsijiet hija definittivament le. Mhux għax Alla mhux ħanin. Ma Alla ċertament juri ħina tiegħu ma jurija bil-metodu tiegħu. U ċoe permezz tal-Evanġelju. Issa aħna m'għandniex aktar orrif minn Alla. Irridu nitgħallmu nissottomettu ruħna għar-rivelazzjoni tal-Alla, Alla xurina. X'qed jgħallimna permezz tal-profeti, permezz tal-apostli u ċertament u ultimament permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla kif isalva lin-nies? Naraw in-nies madwana u naraw illi ħafna nies ċertament għandhom konċetti dwar Alla, għandhom idejat dwar Alla. U jekk tgħidilhom u jgħidulek illi Alla huwa tajjeb, Alla huwa ħanin, Alla huwa mħabba. Għandhom ċertu tarif dwar anke jekk immorru f'soċjetajiet fejn il-Bibbja mhijiex magħrufa
assolutament. U nistħarġu lill-bniedem, il-bniedem xorta waħda jaf illi hemm enti suprem. Hemm xi ħadd. U jekk tkompli tistaqsih, il-bniedem kapaċi jasal dik il-pożizzjoni fejn jgħid illi ismewiet, il-qamar, ix-xemx u dal-ħolqien, mnejn ġie xi ħadd tagħmlu. Il-Bibja tgħallem, imma anke bniedem li qatt ma sema bil-Bibja, tajjeb Alla jżommu responsabbli għal dak it-tarif li Alla ta' mifrux mill-vant sal-punent, mifrux kull fejn tkun, tajjeb, il-bniedem jaf illi huwa ħlejqa responsabbli. Forsi ma jgħidx u ma jitkellimx dwar Alla Trinità, il-missier li bejn l-Ispiritu Santu kif nitkellmu aħna ċertament. Imma jaf illi fih nnifsu huwa konvint li meta jagħmel ħażen ħaqqu kastik. Meta jagħmel it-tajjeb ħossu ferħan u sodisfatt. L-Apostolu Pawlu fir-Rumani 1 vers 18 jgħidilna illi l-għada b'Alla jew il-korla t'Alla tidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin illi jżommu l-verità fl-inġustizzja. Ġifieri jafu l-verità dwar Alla. Jafu fatti dwar Alla. Però dak it-tarif jżommu fl-inġustizzja, ċoħe il-ħajja tagħhom mhix konsistenti ma' dak-tarif. Jafu li hemm Alla, però fil-prattika minn ġurnata l-oħra mhumiex qegħdin jirrispondu sewwa għal dan it-tarif dwar Alla. U allura hawnhekk qed l-għada b'Alla il-bniedem jaf illi Alla m'għandux pjaċir bih. Issa bniedem jagħmel minn kollox biex din jipprova jinsija. Għax mhix xi ħaġa pjaċevol, mhix xi ħaġa li ħaġġielek tisfen. Meta taf illi dak li għamlek m'għandux pjaċir bik għax int qed tmur kontra r-rieda tiegħu. Għax dak li jista' jkun magħruf f'Alla jidher fihom għax Alla urjulhom għax il-wejx li ma jidhrux tiegħu is-seta eterna u d-divinità billi kienu sa mill-bidu tal-ħolqien. Ġifieri minn żmien Adam u wara s'issa dil ħaġa. Magħrufin mill-ħwejx li saru jidhru ċari għalhekk m'għandhomx skuża. Il-bniedem huwa ħati quddiem Alla u ma jistax jiddefendilu nnifsu. Għax jaf iva illi hemm Alla u Alla ħajtolbu kont tiegħu nnifsu. Aktar tard fil-kapitlu Pawlu jgħid illi għalkemm dawn in-nies qed jirreferi għall-pagani, għall-pagani illi għandhom l-iċken livell ta' tarif dwar Alla. Ma dawn jafu il-ġudizzju tal-Alla. Jafuh fi anfushom jafuh. Li dawk li jagħmlu dal-ħwejjeġ u għadu kif semma lista twila ta' dnubiet diversi. Dawk li jagħmlu dal-ħwejjeġ ħaqhom il-mewt, ma mhux biss jagħmluhom, imma jieħdu pjaċir ukoll b'dawk li jagħmluhom. Ġifieri bniedem mhux tal qed jipprova jagħti xturu, mhux biss qed jipprova isewwi l-qagħda tiegħu, jibqa' f'dik it-triq tar-rovina u jieħu bidejn ħaddieħor li qed jagħmel bħalu. Dik l-istampa li tagħtina l-Iskrittura. Il-bniedem iħares madwaru u kapaċi jitaxxa bix-xemx nieżla, kapaċi jitaxxa bil-ġmiel tal-muntanji u l-widien u l-ibħra u jgħid wow, xi ġmiel. U jaf li daw ma ġewx mix-xejn. Daw ma ġewx mix-xejn, jekk għandek il-flus fil-kont tal-bank, dawk ma ġewx mix-xejn, ħdimt għalihom int, mhux vera. Xejn ma jiġi mix-xejn. U allura meta nħarsu madwarna, ċertament bħalma qal David, ismewit ixandru l-glura tal-Alla. U l-firxa tas-sema turi emil idejh. M'hemmx fejn tkun taf li kitibha David din. David qed jgħid x'inhuma l-fatti. Għal kulħadd. F'kull żmien, f'kull pajjiż, il-bniedem ħares madwaru u jaf għalkemm forsi ma jammettiex, ma jaf mix-xogħol tal-ħolqien illi hemm ħallieq. U bħalma l-ħallieq għamel ix-xemx u l-annimali u l-bnedmin u bniedem u kontabbli lejh.
Kif qrajna fil-qari dal-għodu, aħna l-koll nislu. Pawlu kien qed jipprova jargumenta dawn il-filosofi li ma kellhomx Bibbja, ma qasbis kienu jafu li hemm il-Bibbja. Qed jgħidilhom illi Alla li għamel ismewitu l-artu kull ma fihom ma jammarx f'templi magħmulin bl-idejn. Pawlu qed jikkonvinċihom illi ir-rispons tagħhom għal Alla kien wieħed żbaljat. Kien wieħed żbaljat. Alla huwa infinit fil-kobor tiegħu, kif tagħmel xbija tiegħu. Dak it-tip ta' argument. L-ħadab ta' Alla jidher mis-sema, il-ġudizzju ta' Alla, l-bniedem jaf dwaru, anke l-bnedmin huma min huma. Se huma fil-ġungla tal-Amazon, se huma fi New York. Ma jistax ikun hemm kuntrast akbar minn hekk. Il-bniedem jaf ukoll dwar it-tjieba ta' dwar it-tjieba ta' Alla, li bniedem jibqa' joħodha kontrih u Alla jibqa' jagħtih in-nifs, jibqa' jagħtih l-ikel, jibqa' jagħtih l-ilbies, jibqa' jagħtih biex igawdi familja u dawn il-barkiet kotran li Alla isawwab fuq il-bnedmin kollha xi ftit jew wisq, mhux ugwal, ma f'xi ftit jew wisq. Alla juri t-tjieba tiegħu ma' kulħadd u l-bniedem jibqa' joħodha kontrih. U Pawlu allura jirraġuna li int bin-nuqqas tandiema tiegħek qed taħżen għalik innifsek ir-rabja ta' Alla f'dak il-jum meta li jiġġudika lill-bnedmin skont l-Evanġelju tiegħi. Ġifieri l-kwistjoni il-qagħda tal-bniedem hija li għandu d-dawl tan-natura jista' jitgħallem ħafna jista' jitgħallem dwar Alla. Però dak it-tarif mhuwiex biżżejjed biex isalvah. Għaliex jużaħ ħażin u ċertament ma jagħmilx l-aħjar użu tiegħu minn ġurnata għall-oħra. Il-dawl tan-natura mhuwiex biżżejjed. Id-dawl tan-natura jiġifieri dak li Alla urina dwaru nnifsu fil-ħolqien u fil-kuxjenza tagħna. Jasa biex jikkonvinċina li ivem Alla, li huwa l-imħallef tagħna, però jikxef il-ħtija tagħna aktarx milli jagħtina soluzzjoni. Rumani 10 vers 13 Pawlu jirraġuna billi jgħid 10-13 jgħid kull min isejjaħ isem il-mulej jkun salvat. Xi ħaġa qed jikkwota nfatem mill-ktieb ta' Ġoel, Testament il-Qadim, bħalma kif it-Testament il-Qadim u fil-ġdid l-istess ħaġa, kull min isejjaħ isem il-mulej jkun salvat. Dik huwa l-metodu tas-salvazzjoni ta' Alla. Alla illi jrid li bniedem idur lejh f'indiema u jinvoka lill-ismu u ċoe jintelaq f'idejh dipendenti fuq il-ħina tiegħu. Kull min isejjaħ isem il-mulej jkun salvat. Ma Pawlu jkompli raġun hekk. Kif mela jsejħu lil min għadhom ma jmnux fih? Jien, jekk għandi bżonn operazzjoni, tajjeb ħammurant kennies, jew ħammurant għallim, jew għand avukat, għand min immur. Dawk it-tip ta' nies m'għandix fiduċja, jista' jkunu bravi, però m'għandix fiduċja fihom. U Pawlu qed jgħid l-istess ħaġa. Kif mela isejħu lil min għadhom m'hemmnux fih biex inti temmen f'Alla, inti kollok fiduċja tiegħu. Tajjeb. Ikompli għadu kif jemnu fin ma semawx bih. Għandhom dik l-idea vaga Pawlu jgħid illi l-bnedmin iħossu biex forsi jsibuh il-Alla, għalkemm mhux il-bogħod minn kull wieħed minnhom. Però t-tfittxija tal-bniedem għal Alla hija żgwidata, hija żvijata. Għaliex? Għax il-bniedem ma jitxiltaqa' mal-Alla. Il-bniedem għamel li nnifsu għadu tal-Alla. Kif jemnu f'min ma semawx fih u kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom. Pawlu qed jgħid is-soluzzjoni għal problema tal-bniedem, il-bniedem mitluf, il-bniedem mejjed fit-tnubietu, irid jisma' l-Evanġelju. U jisma' l-Evanġelju biex jirrispondi għalih, biex jara fih l-ħnina tal-Alla. U kif ixandru jekk ma jkunux mibgħutin, ikompli jgħid, kif inhu miktub, kemm huma sbieħ ir-riġlejn ta' dawk li jxandru l-Evanġelju tas-Sliem u jġibu l-bxara tajba ta' ħwejx tajba.
Il-Bibja dejjem konsistentament iddoq l-istess mota. Illi l-Vanġelu jeħtieġ ikun imxandal lin-nies biex in-nies ikollhom l-opportunità illi jemnu u jduru lejn Ġesu Kristu u jsibu s-salvazzjoni fih. Li kieku mhux hekk. Li kieku mhux hekk. Li kieku Ġesu għalinna morru fid-dinja kollha x'għandu l-Vanġelu min jemmen u jitgħamel tkun salvat u min ma jemmix ikun ikkundannat. Għalinna hekk. Tajjeb? U allura ħana nemnuh u ngħidu mela min ma jemminx u min qatt ma sema' da ma jistax jisalva. Ġesu qed jibgħatna biex inxandu l-Evanġelju ħalli l-nies iduru lejh. Li kieku mhux hekk, nitkellem b'reverenza. Ġesu wikka ċajta goffa fuqna. ċajta goffa. Għax qed jagħtina l-impressjoni, anzi l-konvinzjoni, illi mingħajr l-Evanġelju n-nies ma jsalvawx, qed jibgħatna biex inxandu l-Evanġelju, mentri Alla xorta waħda qed isalva lin-nies mingħajr l-Evanġelju. Alla ma jqarraqx, Alla dejjem jgħid il-verità u jaqblilna nemnuh. Il-bniedem mingħajr l-Evanġelju ma jisalvax, il-fidi mela tiġi bis-smieħ u smieħ bil-kelma ta' Kristu. Il-bniedem ġiġi konfrontat bil-ġrajja ta' Kristu li bent Alla magħmul bniedem għex ħajja impeccabbli fuq l-art fil-milja ta' żmien talu nnifsu bħala sakrifiċċju għad-dnub għal dawk li jsejħilhom in-naġġ tiegħi sabiex isalvhom u jiġborhom fih danu. Din hija r-realtà. Frattant ħafna nies ikomplu jaħsbu li b'xi mod jew ieħor il-bniedem forsi Alla jdaħlu l-ġenna. U għaliex m'għandux jidaħlu l-ġenna? Alla li huwa tant ħanin. Nerġa' ngħid Alla ċertament hu ħanin. Il-ħina tiegħu jesprimija kif iddeċida hu, mhux kif niddeċidu aħna. Għalhekk Rumani 1 vers 21. Pawlu jgħidilna li b'dawn in-nies in ġenerali tad-dinja f'kull żmien meta għarfu l-Alla ma glorifikawx bħal Alla. U lanqas ma raddewlu ħajr iżda saru firħa fi ħsibijiethom u qalbhom bla den iddammet. Ibda mhux biss waħdu bir-riżorsi tiegħu bl-intelligenza tiegħu jasal biex isib l-Alla, mhux talli hekk, talli għandu l-qalb tiegħu imdalma fil-waqt li jriduha ta' orrif saru boloħ. Ġieli tkellimtu ma' nies u jibdew jitqu bikom ixxandrulhom il-Vanġelu, jitqu bikom u jgħaddukom biż-żmien u jgħidu li intom antikwati, skaduti, x'qegħdin tagħmlu f'did-dinja, grow up u dan l-affarijiet. Irriduha torrif. Però fir-realtà saru boloħ u bidlu l-glorja tal-Alla li ma jitħassarx fi xbija magħmula bħal bniedem jitħassar ta' tjur bejjem berba' saqajn u bejjem li jitkaxkru. Jaqilbu l-verità rasa l-isfel. U juru fil-mġieba morali tagħhom illi dak li huwa sewwa isejħulu ħażen u dak li huwa ħażen jiftaħru bih. Li huwa modern, tajjeb, stil alternattiv ta' ħajja, mhux vera. Le, il-bniedem quddiem huwa bla skuża, għandu biżżejjed tarif dwar Alla fih innifsu u dak it-tarif mhux tal-li ma jużax tajjeb imma jikkundannah. Rumani 2 vers 12 jgħidilna illi dawk kollha li dimbu mingħajr il-liġi jintilfu wkoll mingħajr il-liġi. Ġib bniedem li m'għandu ebda tarif ta' Bibja, ma qas bis-sema li teżisti l-Bibja. U jidneb, u ċoħe mqari. Meta jaf illi hu ma jixtieq il-ħadd jitħaq bih. Melu jaf li m'għandux jikdeb il-ħadd ieħor. Jekk hu għandu l-martu tajjeb u ma jrid il-ħadd imissielu, melu m'għandux imiss in-nies tan-nisa tal-oħrajn. Dawn l-affarijiet jirraġunhom f'qalbu. Tajjeb? Walla dawk in-nies illi dawk kollha li dimbu mingħajr il-liġi jintilfu wkoll mingħajr il-liġi u dawk kollha li dimbu fil-liġi
Jiġifieri dimbu meta għandhom l-10 komandamenti jafuhom u jistgħu jkunu wkoll blamment, dawk li dimbu fil-liġi isir ġudizzju minnhom bil-liġi u għajduli x'ħajkun l-eżitu tal-ġudizzju meta l-liġi mosservawiex kompletament u bl-ebda nuqqas. Għax mhux dawk li jisimgħu l-liġi huma ġustu quddiem Alla, dawk li iħarsu l-liġi huma ġustifikati, dawk li jħarsuha l-liġi. Mhux milli tkun taf li Alla ma jridekx tisraq u tikdeb u tkun diżubbidjenti lill-ġenituri, mhux dak biss. Imma attwalment tagħmel il-liġi tiegħu, tosserva. Għax meta l-ġentili li m'għandhomx il-liġi, il-ġentili l-pagani ġifier, m'għandhomx il-liġi, jagħmlu minn natura l-ħwejx li huma fil-liġi u tista' tmur u da jgħiduna l-antropologi dawn li jmorru f'dawn it-trubijiet minn sija mid-dinja, minn sija, qed jgħixu għedhom u jmorru jistudjawhom il-mori tagħhom, il-kultura tagħhom u dejjem isibu il-dawn in-nies li għalkemm huma primittivi u ma jafu xejn, jafu illi aħjar tajt il-verità milli tikteb, aħjar tagħti karità milli tisraq, da jafu kulħadd. Da jafu kull bniedem illi għandu li huwa mentalment f'postu. Mela id-dawl tan-natura mhux biżżejjed biex iwassalna s-salvazzjoni. It-tieni ħaġa, il-liġi. Issa ħanna qalbu fuq nies ċivilizzati, Ewropej, Amerikani, nies illi għandhom kultura nisranija, il-Bibbija semgħu bija, l-10 komandamenti semgħu bihom, imrobbijin forsi f'kultura nisranija. Issa dawn però ma jridux jafu bi Kristu. Prattikament minn ġurnata għall-oħra dawn jaħsbu li bil-imġiba tajba tagħhom jaslu. Tifhem, niltaqgħu magħhom kuljum. Tipprova tgħaddilhom kelma u jgħidulek imma jiena laqwa ma nobgħod il-ħadd, dak it-tip ta' raġunar, ġifieri u għaliex Alla m'għandux isalvani. Tifhem? Ma nobgħod il-ħadd jiena. X'inhu l-verdett tal-Iskrittura fuq dawn it-tip ta' nies? Rumani 3 vers 19 jgħidilna, issa aħna nafu li kull ħaġa li tgħid il-liġi tgħidha lil dawk li huma taħt il-liġi. Mela hekk jiena naf x'jgħidu l-10 komandamenti u x'tajt l-Iskrittura dwar l-obbligu tiegħi biex nobdi lil Alla. Tajjeb? Qed tindirizza lili. Għaliex? Biex jingħalaq kull fomm u d-dinja kollha ssir ħatja quddiem Alla. Il-liġi tista' tkun għax tafa mill-Iskrittura. Tista' tkun mingħajr ma smajt l-Iskrittura ma tafa fil-kuxjenza tiegħek, taf bewet ieħor x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U taf li Alla jirrikjedi minnek li tagħmel biss it-tajjeb u tevita l-ħażin. U Pawl qed jgħid hawnhekk biex jingħalaq kull fomm. Meta tidher quddiem Alla mhux se jkollok il-ħila li tgħid imqar kelma waħda biex tiddefendi lek innifsek għax tkun taf li inti ħati. Għalhekk ħadd ma jkun iġġustifikat, ħadd ma jkun dikjarat ġust quddiem Alla bl-emil tal-liġi għax bil-liġi jintara fid-dnub. Il-liġi l-aktar li tista' tagħmillek hija li turik il-qagħda falluta tiegħek quddiem Alla. Bħal meta tħares quddiem mera, tajjeb, u tara wiċċek kollu mtebba bil-faħam u bil-ħmieġ, il-liġi qed turik il-qagħda tiegħek mingħajr ma tista' tnatfek. Meta ħafna nies illum huma tant delużi, tant huma mqarqin għax jaħsbu illi jekk il-miżien ixaqleb li qed tajjeb, ħalli prova nagħmel ħafna ġid, ħafna tajjeb għax naf il-liġi li fallejt. Ma jekk il-miżien ixaqleb Alla għandu jsalvani. Alla le. Dat tip ta' raġunar. L-Apostol Pawlu jgħid illi Galatin 3 vers 10 jgħid illi dawk kollha li huma tal-opri tal-liġi, li huma ta' dil-mentalità illi Alla għandu jaċċettani għax jien għamil l-almut kollu tiegħi, ta' nipprova ngħix tajjeb, dak huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-satta għax hu miktub misħud. Kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi biex ħarisa. Mhux mal-maġġoranza tal-liġi tal-Alla.
Mhux ma dawk il-liġijiet li joġbuk u tinjora l-oħrajn ma joġbukx. Imma li l-ebda bniedem mu dikjarat ġust bil-liġi quddiem Alla, jidher ċar għax il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Pawl qed jikkwota mill-profeta Ħabakuk, mhux qed jivvintaw din, ġifieri kienet ilha mill-antik. Ħabakuk kien qala Alla dejjem salva n-nies bil-fidi, mhux bl-opri. Il-fidi u l-opri ma jitħaltux flimkien. Jekk inti jidhirlek li inti tajjeb biżżejjed, tajjeb il-Bibja tikkundannak. Mhux hekk ġralu l-Fariżew li mar fit-tempju jitlob u beda jiftaħar kemm isum u kemm jagħti karità u jagħti d-deċmi u minix bħal dan il-pubblikan qal, qed tifhem? U Ġesu qal dak mar lura daru kien midneb u baqa' midneb. Mentri il-pubblikan niedem li appella għal ħina Alla, kun propizzjuż, kun ħanim miegħi il-midneb. Ġesu qal dak kien ġustifikat. Ejja ma ħallux l-għajnejna qarqubina billi tara nies li huma nice, li huma ċivili, li kultant jagħmlulek pjaċir u li jkellmuk bil-lew ma jfissirx li dawn in-nies huma sewwa Alla, ma jfissirx. Il-liġi hija inadekwata, il-liġi mhix kapaċi ssalvana il għaliex turina biss kemm aħna deboli u li attwalment ninsabu taħt is-saħta tal-istess liġi. Jekk il-liġi ma tobdix kompletament, flok tbierkek tisħtek. Il-Bibja turina triq waħda ta' salvazzjoni. Mhux billi nirrispondu għad-dawl tan-natura, mhux billi nippruvaw nagħmlu l-ħila tagħna moralment, imma billi ixxandrinna l-Evanġelju. U ċoħe l-aħbar it-tajba dwar kif Alla intervjena fil-qagħda tagħna. Indaħal personalment bibnu Ġesu Kristu sabiex u waħdu jagħmel purifikazzjoni għad-dnub, jagħmel tisfija għad-dnub. U stess refa dnubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu kontum fejja. Intom kontu bħannaċ mitlufa, Pawlu qed jgħid il-qarrejja varji tiegħu minn diversi pajjiżi. Intom kontu bħannaċ, kontu xkontu Lut, ġentili, intom kontu bħannaċ mitlufa, missa rġajtu lura lejn ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Iva, Alla ċertament jur l-ħinja tiegħu permezz tal-Evanġelju. Għax Alla jrid li fis-salvazzjoni tagħna ibnu jkun magnifikat, ibnu jkun infaħħar, ibnu jkun glorifikat. Illi aħna nżommu miegħu bħala l-uniku tagħma, l-uniku isem mod ta' sema li bih aħna nistgħu insalvaw. U allura l-Evanġelju huwa fl-obbligu tagħna aħna nxandruh lin-nies konvinti li mingħajru m'għandhom ebda tagħma. Pawlu wara l-Efesin qalilhom intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux min konfuskom, dan huwa don ta' Alla, għotja b'xejn ta' Alla biex ħadd ma jiftaħar. Jgħidilhom mela ftakru li intom kontu ġentili fil-ġisem. Kontu ġentili, xi darba kontu pagani, imbedi mill-ħajja ta' Alla, bla tama mingħajr Kristu f'did-dinja. Immissa, intom li darba kontu l-bot ħafna sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Bid-dem ta' Kristu, mhux għax kienu intelligenti, jew filosofi, jew edukati, jew ċivili, jew jagħmlu l-almu tagħhom. Sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. L-Evanġelju qed jixxandar u l-Evanġelju meta l-Ispiritu Santu joġbu jużah isir il-qawwa t'Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Għalhekk Rumani 3:23 Pawlu jgħidilna għax kollha dimbu u neqsim il-glura t'Alla, di rajnija diġà. Bibja qed tara qed tikkonkludi illi kull bniedem ta' kull razza, ta' kull ġens, ta' kull żmien, l-umanità sħiħa, il-bnedmin kollha dimbu u neqsin mill-glorja t'Alla. Ma laħqux il-livell mistenni minnhom mingħand Alla. Kollha dimbu neqsin mill-glorja t'Alla li issa jiġġustifikhom u ċoe jaqta' sentenza favur tagħhom, jiddikjarhom ġustu qudiemu b'xejn bil-grazzja tiegħu.
mhux bl-emil tiegħek biex minn għalik ħadd tixtri lil Alla jew ħaxxaħmu. B'xejn, bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa illi fi Kristu Ġesu. Li Alla qiegħdu biex ikun bħala l-mezz tal-maħfra tad-dnubietna li semgħu din issa permezz tal-fidi f'demmu. Ġesu ċertament miet fuq is-salib u Ġwanni u l-apostoli l-oħra rawh mejjed. U s-soldat nifidlu il-kustat bil-lanza u ndifen. Ġesu ċertament miet u xoċta wkoll. Ma jfissirx daqshekk illi kulħadd se jsalva. Pawl qed jgħidilna permezz tal-fidi f'demmu. Tismaħħa dil-ġrajja. Titwieġeb għalija bil-fidi. Mhux il-każ li Ġesu miet għal bnedmin kollha mill-bidu sa tmiem u Alla b'xi mod jew ieħor se jsalva l kulħadd. Qegħdin nitkellmu fuq affarijiet serjissimi illi għandhom x'jaqsmu mad-destin etern tagħna. Iva, Ġesu huwa il-propizjazzju, Ġesu iberret, iwarrab l-għadab talla minn fuqna il għaliex ħadu fuq nifsu fuq is-salib. Alla tiegħek għalfejn abbandunajtu, ċertament Ġesu kien qed jerfa' d-dnub tal-poplu tiegħu fuq is-salib. U Alla jrid il-din rikonċiljazzjoni tkun imxandra biex aħna nwieġbu għalija. U meta nwieġbu għalija bil-fidi, iva, dawk il-barkiet li Kristu għala fuq is-salib jingħatawlna, isiru tagħna, u ċoħe il-maħfra, il-fidwa, rikonċiljazzjoni mal-Alla, il-ħajja eterna, il-barkiet kollha li Kristu għalanna. Permezz tal-fidi f'demmu. Importanti. Rumani 10 vers 8. Pawlu jgħid dwar smajt l-Evanġelju, issa mela kif għandi nirrispondi? Pawlu jgħid l-Evanġelju huwa sempliċi. Mhuwiex każ li inti tixxabbat sas-sema biex tiżżel il-Kristu, jew li tinżel fil-qiegħ biex tqajjem il-Kristu mill-mewt. Tal-affarijiet huma saru, diġà saru, nisqarru fil-kredu, niżel bis-mewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Il-fatt li mietu rxoxta dawn huma fatti storiċi. X'fada x'nabu? Xejn. Fatti imwetqa. Xi tgħid il-kelma? U Pawli jkwota mid-Deuteronomja biex jurina li kif kien dari għadu llum. Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok stess. U f'qalbek, jiġifieri il-kelma tal-fidi aħna nxandru. Pawlu qed jgħid aħna nxandru l-Evanġelju. U n-nies semgħuh, issa kemm huwa sempliċi biex il-bniedem jemmen l-Evanġelju? Sempliċissimu. Imma fl-istess ħin huwa impossibbli l-bniedem li jemmen l-Evanġelju. Għaliex? Għax il-bniedem ma jridx jaf b'Alla. U allura l-Evanġelju Alla qed jistiedu biex idur lura, duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art. Jekk l-Ispiritu Santu ma jagħtikx l-abilità illi twieġeb dak l-Evanġelju, inti tibqa' f'avversità u f'għadwa kontra Alla. Idea l-kelma tal-fidi li aħna nxandru li jekk inti tistqar b'fommok, il-sidna Ġesu temmen f'qalbek. Illi Alla qajmu mbellimwiet int tkun salvat għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu. U bil-fomm wieħed jistqar s-salvazzjoni bil-qalb. U ċoj il-qalb illi hija mejta fid-dnub, illi hija marida għal-mewt, kif tista' twieġeb għal Alla? Il-qalb twieġeb għal Alla meta Alla jibdilha dik il-qalb. Iġeddidha bħalma ħabbar f'Eżekjel. Qalb ġdida wkoll nagħtihom. Naqlawhom il-qalb tal-ġebel u nagħtihom qalb tal-laħam biex huma jgħarfuni. U nikkawża li huma jimxu fl-istatuti u l-ordinanzi tiegħi.
Ġifieri mhux biss Alla qed permezz tagħna qed ixanda l-Evanġelju iwassal aħbar it-tajba lin-nies. Imma bl-Ispiritu Santu jikkonvinċi lin-nies. Nitkellmu aktar quddiem dwar it-twelid mill-ġdid. Il-bniedem iduli Alla mhux minnu nnifsu għax hu kapaċi jew għandu l-għażla, m'għandux għażla illa għaliex huwa skjaf tad-dnub. Dan rajnih diġà. U għal-il-sir tad-dnub. U l-sir m'għandux libertà. Ma dan huwa l-Evanġelju. Ġesu jgħidilna jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. U dan din hija l-ferħ. Meta l-anġli li raj qalulhom nidulkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir għax twildilkom illum fil-belt ta' David Salvatulja u Kristu l-Mulej. L-ewwel ħabbara tal-Evanġelju qed jgħidulna qed inġibulkom aħbarijiet ta' ferħ. Għaliex? Għax min għada totalment bla tama. Totalment bla tama. Alla resaq lejna, żarna u waslinna biex ingawdu mill-ħniena tremenda u inkredibbli tiegħu. Però issa rid nagħmilha ċara. Bħalma tagħmilha ċara wkoll l-Iskrittura. Alla huwa ħieles u ma jindaħallu ħadd lil min jurija dil-ħniena. Ma niġed nitkellmu dwar it-tieba u l-imħabba ġenerali ta' Alla li Alla jagħti lill-bnedmin kollha. Il-bnedmin kollha. Kan dik in-nifs u dal-barkiet kollha, ikel u ken tad-dar u hekk, Alla qed juri t-tieba tiegħu miegħek. Kulħadd igawdiha xi ftit ġewwiż din. Ma din nitkellmu dwar l-imħabba speċjali ta' Alla. L-imħabba li twassal għas-salvazzjoni u ċo biex tiret il-glorja tal-ġenna għall-eternità kollha. Ħanaġi nirrepeti, Alla huwa ħieles free biex din il-ħniena jurija ma' min irid hu. Issa hawnhekk nibdew noqomsu. Għaliex naħsbu fil-viltà tad-dnub tagħna. Aħna li imwildin edewa Alla blo preħżina tagħna. Ma li nisimgħu li Alla huwa ħanin u li infatti fuq il-Kalvarju ħadem ir-rikonċiljazzjoni tagħna. Ara l-viltà tal-bniedem li huwa għadu Alla, l-Alla jirraġuna miegħu jgħidu mela Alla qed turi ħniena ma' dak, titturija ma' dak u ma' dik u ma' kulħadd. U Alla jgħid le. Le. Nurja ma' min irrid jien. Skont lan etern tiegħi. Ejn nifhmuha darba dejjem din. Diffiċli, naf li diffiċli. Imma Alla jrid mhux biss il juri l-ħniena tiegħu. Mhux biss il juri l-imħabba tiegħu. Imma jtjuru wkoll il-ġustizzja tiegħu. U l-ħaq tiegħu. U l-erf tiegħu illi aħna qasbis nibdew biex niskandaljawh. L-erf tal-Alla huwa lilien minna. Alla urina xi ħaġa żgħira dwar l-erf tiegħu. Għadni kif qed nispiċċa naqra l-ktieb ta' Ġob. Alla fejn kontent? Fejn kontent? Meta għamilt il-muntanji u għamilt l-ibħra u tjur u l-annimali u l-annimali tajtom is-sens u ħra ma tajtomx is-sens. Fejn kontent? Mant min ħan irċievi parir qed jgħidlu Alla. U Ġob, għallu issa, għallu jiena nindem u npoġġi xoftejja ma' trab tal-art. Għax tkellimt u għaffajt li ma kontx nifhem. Alla jtjuri l-glorja kollha tiegħu. Fil-ħlejja aħna li aħna ħlejja tiegħu. Ma xuħud, Alla jagħżel li jurihom ħniena. U wassalhom għal mafrad nubiet permezz ta' Kristu. Ma xuħud Alla jtjurihom il-ġustizzja tiegħu u l-ħaq tiegħu li huwa ġust. U meta Alla jikkundanna l-bniedem fl-infern għall-eternità, il-bniedem ikkundannat jaf il-ħaq u dak il-kastik. Pawlu jgħidilna fir-Ruman 11, araw mela it-tieba u l-illa tal-Alla. Tieba lejna illi għamminna, imma wkoll il-illa lejn dawk illi baqgħu
imwebsa kontra Alla. Ħana ġen repeti, Alla għandu id-dritt u jżomm il-jed il-ħnina tiegħu jurija ma' min iritu. Rumani 9. L-iskrittura tajt il-Farawni għal da stess jinqajjimtek biex nuri fik qed jgħidu Alla. Il-qawwa tiegħi u biex jixxandar ismi mal-art kollha. Farawni Alla għamlu Farawni tal-aqwa pajjiż tad-dinja dakinhar. U Alla għallu għamiltek Farawni biex nuri l-qawwa tiegħi fik. Alla għandu dritt jagħmel hekk. Għalhekk mela ikollu ħniena minn min irid ikollu ħniena. Mhux qed nivvinta, Rumani 9 vers 18. Ikollu ħniena minn min irid ikollu ħniena u jwebbes lil min irid. Iwebbsu fis-sens li iħallih mingħajr ma jibdillu l-qalb tiegħu. Alla ma qed jagħmlu ebda inġurja mhux qed ikun inġust miegħu, anzi qed ikun ġust miegħu għax qed jikkastiga ħadnub li huwa għamel kontra Alla. Din hija l-meravilja tal-Evanġelju. Li Alla oġbu flok ma kundanna l-umanità kollha bħalma kundanna l-anġli li dimbu illum nafuhom bħala demonji, tom tama ta' salvazzjoni li da' demonji il-Luċifru u l-sħabu? Le, qed jonqoshom? Ta' żgur li le. Meta rrebellaw kontra tiegħu rrebellaw għax ridu huma kienet l-għażla tagħhom. Il-meraviglia tal-Evanġelu hija li mill-umanità Alla qiegħed jiġbed għalih nies sabiex ikunu reċipjenti tal-ħniena tiegħu, reċipjenti li aħna ħankunu trofej fil-ġenna, trofej. Prova konkreta kemm Alla kapaċi jħobb, imma Alla jħobb bħalma qal Ġesu Kristu. Lill-missier qed jitolbu jgħidlu li inti lil il-bniedem tajtu l-awtorità fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk li jridu. Il-dawk li jridu. Il-ħinja Alla hija ħielsa, il-ħinja Alla hija libera u Alla ċertament iwassala il-dawk illi jridhom jirtu il-ħajja ta' dejjem. Jekk inti wieħed minnhom għandek tkun umli. Aktar mek għandek tkun grat. Illi Alla oġbu li jersalek. Oġbu biex iġeddidlek moħħok. Jibdillek qalbek. Jatik l-indiema. Ġesu qal l-indiema għal maħrad nubiet tix-xandar il-ġnus kollha bda minn Ġerusalem. U jekk inti wieħed minnhom il-dawn illi mhux biss smajt l-Evanġelu ma weġib għalih bħalma għamel Zakkew. Wieġeb għall-Evanġelju. Ġesu meta qallu inżel minn hemmhekk għax jeħtieġ nidħol fid-dar tiegħek illum. U Zakkew irrisponda għal dan il-ġest sabiħ ta' mħabba illi Ġesu għamel miegħu. U qallu issa l-israqt ħarroddu eba darbit il-foqra, eċetera. U Ġesu qal illum daħlet is-salvazzjoni fid-dar għax dan ukoll u wild Abraham. Għalfejn salva Zakkew? Għax Alla kien jaf minn qabel u Ġesu għarfu bħala wild Abraham, wieħed mill-mażulin, mill-maħturin ta' Alla. Dan nitkellmu aktar quddiem u ħaniżviluppaw dal-ħsibijiet nametti tqal. Imma jekk aħna ma ħanix sodi fihom l-Evanġelu ħanibqgħu nodduh bħala xi ħaġa irħisa. Ment l-Evanġelju huwa ċ-ċavetta għal għajxien sinifikanti quddiem Alla. Meta aħna l-Alla nagħtuh il-glorja kollha u naslu biex mhux biżienna bħalma għamel Federico, imma mill-qalb ngħidu kull min jiftaħar fil-mulaj. Għaliex għax hu għamel ix-xogħol kollu. Aħna reċipjenti, aħna riċivituri tad-donazzjoni tiegħu. Id-donazzjoni ħielsa tiegħu li Alla oġbu jagħtihilna biex qarribna lejh, biex jurina il-ħniena, il-miżerikordja li tant u tant kellna bżonn. Amen. Amen.
was blind, but now I see.